L-inklużjoni għandha tkun fiċ-ċentru tal-politika tagħna u kull deċiżjoni li nieħdu. Għalet dan Mart il-Prim Ministru President ta' Special Olympics Malta Dr. Lidia Abela waqt it-tieni edizzjoni ta' Brunch and Discuss li trattat it-tema tal-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom. Hija saħqet dwar l-importanza li nitkellmu dwar kwalità tal-ħajja, opportunitajiet u ħiliet ta' persuni b'diżabilità. Dr. Abela qalet kif il-manifest elettorali int Malta huwa b'saħħtu ħafna favur l-inklusività, kif jinkludi wkoll żewġ atti leġislattivi li se jsaħħu drittijiet ta' persuni b'diżabilità. Hija tkellmet ukoll dwar ċentru speċjalizzat fih dan Special Olympics Malta li se jkun qed jiffoka fuq il-ħiliet, il-kapaċitajiet u l-personalitajiet ta' dawn il-persuni. Se nkunu qegħdin niddedikaw ċentru speċjalizzat għal Special Olympics. ċentru speċjalizzat illi se jkun qiegħed jagħmel screening kemm tal-viżita, tasmieħ tal-atleti tagħna, se jkollna mental health check-ups, se jkollna viżiti wkoll oħrajn tal-għajnejn, tal-podjatrija. Programm illi se jkun qiegħed jiffitja perfettament fil-Healthy Athletes Program ta' Special Olympics. U għalhekk jiena inħares il-qudiem biex nara dan il-programm qiegħed jiġi implementat. Mart il-Prim Ministru semmit kif l-għajnuna għall-ġenituri permezz tal-Carers Grant se tirdoppja kif għal darb'oħra ġew rikonoxxuti s-sagrifiċċji tagħhom. Dan fil-waqt li semmit qatt ta' miżuri mħabbra għal persuni bl-awtiżmu fosthom sensorirum fit-taqsima tal-emerġenza fl-Isptar Mater Dei. Hija saħqet dwar il-bżonn li nifukaw fuq it-tissieħu l-ħiliet tat-tfal ewlenin fosthom f'dar sawra li tassigura li dawn il-persuni jilħqu l-potenzjal sieħ tagħhom. Dr. Abela tkellmet dwar l-importanza li dawn il-persuni jkollhom l-opportunità li jissieħbu fid-dinja tax-xogħol, anke kif din ir-rata telgħet għal 47%. Qalet kif fid-dawl ta' tkabbir ekonomiku ħadd m'għandu jitħalla barra. Kemm huwa sabiħ illi naraw l-ekonomija mixja l-qoddim, it-teknoloġija timxi l-qoddim, imma meta l-ekonomija tikber u timxi l-qoddim ma tkun tfisser xejn jekk il-kobor tal-ekonomija u l-benefiċċji tal-ekonomija ma jilħqux l-iżgħar fis-soċjetà tagħna. U għalhekk b'sodisfazzjon kbir ngħid illi iva l-ekonomija tagħna matul dawn l-aħħar snin kibret u daħlet u rat x'inhuma l-bżonnijiet ta' dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Support Oliver Xikluna innota l-qafas b'saħħtu li jagħmel Gvern Laburista fis-settur li beda mill-2013. Il-psikologa senior lecturer u ta' tifel b'diżabilità Dr. Olivia Gallia Sejkel tkellmet dwar l-esperjenza ma' Benassa biex huwa jkun awtonomu. Dan fil-waqt li qatt ta' persuni wkoll qasmu l-esperjenzi tagħhom. Dr. Abela temmet tgħid li dawn il-persuni mhumiex weħdhom hekk kif Gvern Laburista jkun magħhom f'kull pass tal-ħajja. Imbagħad f'qalbi għadd kif ħares lejn din il-familja xi ġmiel. Fl-aħħar snin sar ħafna ġid, sar ħafna xogħol. U dak hu sabiħ tal-politika li nkunu hemmhekk fil-vjaġġ kollu tal-ħajja tan-nies li nagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies b'determinazzjoni u b'impenn.